Meta niftħu ktieb f'idejna għajla nkunu nafu kemm ikun sar xogħol fuqu, ibda mid-disin tal-qoxra sal-preżentazzjoni tal-kontenut fuq ġewwa. It-tim tal-Sin naltaqa' ma' Pier Portelli, disinjatur tal-kodba, sabiex jara bajnejh x'xogħol isir minn wara l-kwinti. Is-setting tal-ktieb huwa importanti għaliex jgħin lill-qarrej isir parti mill-esperjenza tal-qari. L-idea li meta inti tħares lejn il-ktieb tħossok li huwa komdu għalik biex inqara u anka jtik pjaċir bil-mod ta' kif inti qed tifhem il-kontenut tal-ktieb. Ovvjament, kull ktieb għandu l-istorja tiegħu, kull ktieb huwa ddiżinjat b'mod differenti. F'kuntest ta' kodba ta' tfal jiġi ddiżinjat b'mod, f'kuntest ta' kodba tal-adulti jiġi ddiżinjat mod ieħor. Imma bażikament qed nitkellmu fuq l-idea ta' visual literacy li bil-Malti nistgħu nsejħula il-mod ta' kif jinqara il-viżwal. Dan il-mod jagħtik l-idea li inti tkun qed issir parti mill-esperjenza tal-qari. Jittieħdu ħafna konsiderazzjonijiet fir-rigward ta' setting tal-ktieb. Jekk jien qed niddiżinja ktieb għall-adulti, hemm modi differenti ta' kif wieħed juża it-tipa, kif juża il-qies tat-tipa, kif jidher fuq il-paġna bħala kontenut. Min naħa ta' design, il-ktieb jinvolvi ħafna elementi, il-mod ta' kif impoġġu il-margins, kif nużaw l-abjad tal-ktieb f'kuntest ta' layout. Dawn ovvjament mhumiex affarijiet li bdew issa, imma uritnihom mill-patrijiet li ovvjament li kienu jiddiżinjaw il-manuskritti fi żmien ir-Rinaxximent. Jekk huwa ktieb tal-adulti jista' jiġi ppreżentat b'modi aktar forsi kreattivi fir-rigward ta' design kemm tal-qoxra u kif ukoll tal-kontenut tal-paġna ta' ġewwa. Nistgħu naraw kif il-layout tal-ktieb huwa b'mod aktar komdu jiddependi mit-tip ta' tipa li tkun qed tintuża, mill-ispazju bejn linja oħra, mill-mod ta' kif huma mpoġġin il-page numbers, mill-qies tat-tipa li nkunu ħanużaw, għal qies tal-ktieb partikolari u jibqa' sejjer għal mod ta' kif ħajkun il-legat finalment biex nkunu qegħdin nippreżentaw prodott li l-qarrej jieħu pjaċir bih. Dawn huma kollha elementi żgħar li flimkien għalhekk aħna meta nitkellmu fuq design insejħula visual literacy għaliex aħna nkunu qed nifhmu il-mod ta' kif il-viżwal ikun qed jaħdem. Ovvjament kull ktieb jirrikjedi l-attenzjoni li inti trid tkun taf il-metodu jew il-proċess ta' kif ħajkun stampat. F'kuntest ta' kodba bil-kulur fejn fuq video jintuża RGB, f'kuntest tagħna tal-istampar nużaw CMYK li huma l-erba' kuluri cyan, magenta, yellow u black li huma l-erba' kuluri li jintużaw fl-istampar. Allura f'dan il-mod aħna rridu nkunu ċerti li l-array ikollu din l-esperjenza kompluta kemm min-naħa ta' design, kemm min-naħa ta' qoxra li iżżomm il-ktieb flimkien li hija l-ewwel ħaġa li tiġbed line, imma kemm ukoll mill-esperjenza ta' qari. F'kuntest ta' letteratura, kull ktieb
jieħu forma differenti. Jekk naraw kodba ta' poeżija jieħdu format mod, kemm kodba ta' tfal jieħdu format mod ieħor. Jiġifieri kull ktieb jingħata din l-attenzjoni partikolari u speċifika għal ktieb. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.